Sal-lum għadna nsibu bosta nies li jemmnu fl-għajn il-ħażina u f'nies oħra li jgħinu, fil-waqt li l-qxur tal-baħar spiss ikunu mżejna b'para għajnejn sabiex iħarsu lis-sajjiet minn xi seħta jew saram ieħor. Imma x'inhi sewwa sew l-għajn? U l-Maltin għadhom jemmnu biha? L-għajn hija fenomenu qadim mifrux tista' tgħid mad-dinja kollha. Ħafna jemmnu bisħiħ li jeżistu nies li fil-ħarsa tagħhom għandhom qawwa li ġib risq ħażin mhux biss f'persuni imma anke f'annimali u f'oġġetti. F'ħafna taqbiliet Maltin ta' tbaħħir tispikka l-għajn li tidher li hija l-biża' ta' ħafna mill-popolin. Kif diġà għedt dan il-biża' ma jinsabx biss fil-kultura Maltija. Ngħidu aħna fit-Turkija u l-Maċedonja jemmnu li fl-għajnejn, speċjalment fl-għajnejn blu, hemm likwidu li jista' jikkawża seħta anke inkonxjament. Dan il-biża' anqal ukoll lil min iżomm xi aċċessorji biex ibijat l-għajn ħażina li għal min jemmen fiha imqar jekk iħares biss tista' ġġib id-deni. Xi aċċessorji komuni li jbedu l-għajn insibu l-qarn fid-djar anke il-weraq taż-żebbuġ taħt il-palm, naf min anke għamel tpenġija tal-għajn f'sebgħu. Apparti minn hekk biżgħet ħares lejn ħafna mid-dajes li mpenġi fuqhom hemm l-għajn li skont George Zammit Mempil f'Di Evil Eyes and Protective Kettle Horns in Malta. Din hemm min jagħmilha bħala tradizzjoni, iżda hemm min jgħid li l-għajnejn impenġija huma għajnejn Alla biex jipproteġihom f'mument ta' biża' fuq il-baħar. Barra minn hekk jeżistu ritwali sħaħ biex titbiet l-għajn bħalma hu r-ritwal ta' tbaħħir. It-twemmil f'dan ir-ritwal naqas imma għan-nies ta' dari tista' tgħid kien ħtieġa. Versifikazzjoni ta' tbaħħir interessanti li hija komuni mal-Maltin u hemm ħafna varjanti tagħha hija San Barnabaw jekk hawn xi għajn tmur minn hawn, San Pietru ta' Ruma jekk hawn xi għajn terġa' lura. Naturalment ma' din il-versifikazzjoni jenħtieġu numru ta' aċċessorji biex jgħinu biex jitlaq il-magħmul. Bħat taqbiliet l-aċċessorji wkoll ivarjaw minn persuna għall-oħra imma normalment jintużaw żebbuġ taħt il-palm u melħ. Hemm min ukoll iżid ix-xuxa tat-tewma u anke xema ta' tniebri. Ovvjament jintużaw ukoll taġen jew biċċa landa fejn titpoġġa it-taħlita u sufarini biex jaħarqu it-taħlita. Jekk wieħed ikun jaf min il-persuna suspettata hawn min jagħmel anke xi biċċa drapp tal-ilbies tal-individwu li qed jgħajjen. Ħafna studjużi tal-folklor fosthom Giuseppe Cassar-Pullucino u Guido Lanfranco jagħtu taqbiliet u rakkonti sħaħ dwar l-għajn u r-ritwal ta' tbaħħir. Ngħidu aħna dawn is-żewġ rakkonti li jagħti Guido Lanfranco fl-artiklu tiegħu noti dwar is-superstizzjoni ta' tbaħħir kif miġbura minn fomm il-poplu fir-rivista L-Imnara. Dan huwa rakkont ta' mara fis-sors ta' Guido Lanfranco li tajtek din il-mara, għad tbaħħir in-nanna tiegħi kieku issanda qrib 90 sena kienet issib il-weraq taż-żebbuġ niexef ġo taġen ħażin u tbaħħar kull nhar ta' ħamis. Iddur kull 4 kejjen tal-kmamar. Warajja tfal jgħidu l-kredu u jgħid San Pawl ta' Ruma jekk hawn l-għajn reġġaħħa lura. L-irmiet kienu jiġbruh ġo karta u jarmuh f'salib it-toroq. Meta kien idum ma jaqbad, iż-żebbuġ kienet tgħid mela veru hawn l-għajn ħażina fid-dar. Barra li jeżistu bosta taqbiliet dwar l-għajn, hemm ħafna espressjonijiet biex ixejnu l-qawwa tal-għajn. Ngħidu aħna għajnejk f'għajni, jew il-verżjoni vulgari għajnejk f'sormi. Hemm min juża wkoll ħamsa f'għajnejk. Imbagħad hemm xi espressjonijiet oħra li jintużaw waqt li persuna tibda tistaġeb dak li qed tara. U għax donna ma tafdax lilha nnifisha bħala protezzjoni tgħid Alla jbierek jew Alla jseddaqilek. Barra dawn l-espressjonijiet, persuna li jkollha xi momenti f'ħajjitha brisq ħażin u allura taħseb li għajnuha tgħid kif xorbuni, jiġifieri kif seħħtuni. Hemm min juża wkoll x'bedudu għandi, jiġifieri x'magħmul għandi. Fost oħrajn. Ħafna Maltin għadhom jemmnu fl-għajn biżżejjed ta' tiħarsa lejn il-medja soċjali ngħidu aħna Facebook meta ikun hemm xi argument jekk wieħed jemmin xi jew le li xi ħadd jista' jgħinu
u tibda tara ta' kummenti u anka rakkonti osra li juru li ħafna Maltin jemnu u għaliex. Apparti minn hekk hawn karozzi bil-qrun impenġi u anka fid-djar iżommu xi qarn u aċċessorji oħra bħala protezzjoni mill-għajn u risq ħażina li ġġib magħha. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.